Dan huwa gvern b'enerġija aktar minn qatt qabel biex ikompli jwettaq il-bidliet. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq One Radio b'referenza għal 3 temi prinċipali li dominaw l-aħbarijiet fl-aħħar jiem. L-elezzjoni ta' deputat mexxi għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista, il-bżonn ta' aktar nisa fil-politika u liġi storika dwar żwieġ indaqs għal kulħadd. Il-Prim Ministru awgura lill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn għall-ħatra tiegħu bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista u allura deputat Prim Ministru u qal li qed iħares il-qudiem biex wara li jieħu l-ħatra f'kariga li fl-aħħar sin kienet jokkupa Louis Grech jaħdem id fit miegħu għal aktar ġid għal pajjiżna. Il-Partit Laburista was spoiled for choice. Tażel fejn tażel u tażel lil min tażel kienet l-għażla it-tajba tant kien hemm 3 kandidati li kienu ta' saħħa ta' kwalitajiet ta' li għandhom attributi eccezzjonali. Il-mexxej Laburista ħal opportunità biex jirringrazzja lid delegati Laburisti tal-vot ta' fiduċja li wrew fih sabiex issa b'tim maqut ikompli jwettaq aktar bidliet fl